Is-sibt l-erba' ta' Jannar immarka l-bidu ta' vjaġġ twil lejn l-Indja għall-koppja Joanne u Kirsten biex isiru ġenituri. Fil-mitjar Malti qabel qabdu titjira lejn il-kontinent Asjatiku, Joanne Shiberas Edwards qaltilna li fl-aħħar wasal il-jum li tant ilha tistenna biex għall-ewwel darba tiltaqa' ma' dak li se jkun it-tifel tagħha. Emozzjonata qaltilna li jekk kollox imur sew, it-tifel se semmih Ben għal huwa Ruben li ħalla din id-dinja 17-il sena ilu. Qed nistenna ħafna emozzjonijiet u inni nistenna dan kollu. Eċitata u ferħanin li tnejli aħna. Wara battalja legali ta' 8 snin biex tkun tista' tiżewweġ, Joanne ma qatex qalba u anki jekk kien proċess twil u diffiċli baqgħet tiġġieled biex tasal sawn ukoll. Tagħmel iktar kuraġġ meta taf li tista' tagħti dinjità għal xi ħadd, jistek tqawwi qalbek u tkomplena għal dan il-pass. Fil-fatt qaltilna li minn dejjem xtaqgħet issirhom. Inni naħseb fuqha minndu żżewġna, naħseb anke ftit qabel ma ddeċidejna niżżewġu għedna li nħarsu lejla adoption biex inkabru familja tagħna, għandna ħafna mħabba bħala koppja u nixtiequ nofruha il xi anġlu lill-bambi ħajkun qed jippremjana minn ġol-art tal-Indja. Joanne tistqar li d-diffikultajiet u l-isfidi li ltaqgħet magħhom fit-triq biex waslet sawn illum tarhom biss bħala parti mill-passat. Madankollu irrikonoxxiet id-drittijiet li nies bħala ngħataw biex ikomplu bil-ħajja tagħhom. Illum il-ġurnata qegħdin hawn u ħa joħroġ dak il-frott lill-gvern tal-Indja. Mumenti qabel ħallit Malta, Joanne appellat biex ħadd ma jaqta' qalbu u biex min jista' jadotta ħalli jagħti opportunità ta' mħabba lil min m'għandux. L-appell tiegħi biex ħadd ma jaqta' qalbu, speċi l-ewwel sal tiegħna minn dal maltemp kollu żgur li għandu jasal kulħadd. Qed nitkellem miegħek speċi u laqas irrid nemmen li qiegħda hawnhekk il-verità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.